Lil dawn il-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ħadnihom jagħmlu badger karting u għamilnilhom turnament ta' tlielaq bejniethom. U dan huwa Chris, wieħed mill-ħaddiema li jieħdu ħsieb il-badger karting u se jispjegalhom kollox. Jisa Rosner ħader maħġ għandha entużjażmu fuq. Issa resta bil-Belġu. Resta bil-Belġu. M'hemmx għalfejn tru, fejżi. Zaroli ħammurrilhom xi wrong way. Aħna ġejjin waqt it-tiġrija, din l-erja hija l-iktar erja fis-sens li rridu nibdew innaqsu minn hawnhekk. Jiena proponejt l-Alex, kien ikun aħjar kieku għamlu żewġ timijiet differenti. Tnej nazzjonalisti flimkien ma' tnej laburisti u tnej nazzjonalisti tnej laburisti flimkien. U l-indipendenti. Aħna nuru wara kollox aħna nuru biex aħna nuru l-Unjoni Ewropea se nkun qegħdin naħdmu flimkien. Ejja Felix. Jiena kont nipprova nidħol waħda ġo fik. Jiena anzi ħanajlek id-differenza bejnietna, jiena kont nipproponi li naħdem miegħek. Qed tara differenza? Każ li xi ħadd jaħbad u ħajblokka il-passaġġ li fih ħadd ieħor ħadd tiġi morija l-yellow flag. Jiġifieri il-yellow kif ħataraw il-yellow flag hija indikazzjoni li intom għandkom tislowjaw. M'hemmx importanti ma taqbżux. It-tensjoni tibda tikber u l-kompetizzjoni tibda tinħass. Min taħsbu li se jirbaħ jew min qed iħossu li se jmur tajjeb? Ħanajlek signorina, jekk tkun bis-sewwa se jibqu nazzjonalisti. Jekk se jkun hemm affarijiet oħrajn naħseb jerbgħu l-eżek. Jiddependi. Ditħallu Ma dak għax furjanis u hekk u l-birra. Irsienu ma jtieħx xi qaffit jgħid. Dak għadu Għajdlu mux il-klim, issa l-fatti għajdlu. Issa l-fatti. Xi ħadd wieħed biss minn dawn il-kandidati se jirbaħ it-turnament kollu. Tkunu tafu dil-ġimgħa f'Xaraba.